Normalment Ministru jiftaħar kemm ikun ġab investiment lejn pajjiżu. Ftit ta' snin ilu iżda f'pajjiżna affaċċjani sitwazzjoni fejn Ministru ewlieni tal-Gvern bil-kontra għamel dikjarazzjoni illi ħawdet lil ħafna. Ftit ta' snin ilu l-Ministru Austin Gatt kien ftaħar illi kien lest li jilab il-flus fuq kemm kienu se jżarmaw fabbriki minn pajjiżna. Nilab il-flus illi sa sbira xar snin oħra ma jkollix fabbrika waħda tat-tessuti hawn Malta. Fis-sigħat li għaddew waqt programm fuq Radio 101, Austin Gatt reġa' tkellem dwar din l-imħatra. Gatt ftaħar dwar kif bil-kejl tiegħu huwa rebaħ din l-imħatra ħafna qabel ma kien bassar huwa stess ftit ta' snin ilu. Jiena niftakar il-kontroversja illi kelli sa kemm 8 snin ilu. Xi ħaġa kbir ieħor meta fil-Parlament għattilhom nagħmlilkom imħatra li sa 10 snin oħra ma jkunx hawn fabbrika wara tat-tessuti. F'sentejn kelli raġun mhux faċla. Din il-ġimgħa l-ġurnal The Times ikkwota lill-Ministru Austin Gatt jiġħad spekulazzjonijiet li setgħu kienu qegħdin isiru dwaru fejn imela ċara illi assolutament mhux se jċedi s-siġġu parlamentari tiegħu. Gatt stiedel lil dawk li qed jivvintaw din l-istorja dwaru sabiex isibu xi ħaġa aħjar fuq xi jitkellmu. Sena ilu l-Ministru Austin Gatt kien salva b'emozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront tiegħu permezz tal-vot tal-Speaker. Dakinhar il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien iddikjara illi jekk kien sejaq għall-Ministru Gatt kien sejaq għall-Gvern kollu. Meta kien żmien il-hawn, Austin Gatt intażel mill-istess Prim Ministru biex fl-istess ħin illi jibqa' fil-kabinett tiegħu jibda jieħu ħsieb il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista.